Il-Prim Ministru Joseph Muscat iddeskriva r-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar il-Power Station il-ġdida li taħdem bil-gass bħala wieħed tajjeb u pożittiv. Rapport dwar dak li fi kliem huwa l-akbar proġett infrastrutturali sal-lum u sal-lum għaliex għaddejjin proġetti kbar oħra li qed jibdlu lill-pajjiż. Proġetti infrastrutturali illi konna naħsbu illi f'pajjiżna qatt ma jistgħu jsiru, konna ngħidu ma x'barra jsir hekk u barra. Dak li jsir barra rridu niġu li Malta nagħmluh aħjar. Aħna hekk irridu nġibu lil Malta l-aqwa fl-Ewropa. F'attività politika fiċ-Ċentru Laburista tal-Isla, il-Prim Ministru innota kif l-Awditur Ġenerali qal li l-konsorzju magħżul kien dak li sottometta l-aqwa u l-irħas offerta. Dr. Muscat innota wkoll il-mod maġġel li bih il-kap tal-Oppożizzjoni irreaġixxa għal dan ir-rapport ta' 500 paġna u pront kien biex sejjaħ konferenza tal-aħbarijiet dwar dan. Fihem kif f'kalkolu mill-aktar sempliċi din hija żbalja b'aktar minn 100 miljun euro. Issa meta qed iwieġeb mistoqsijiet u għamil dan l-argument il-kap tal-Oppożizzjoni qed jgħid qed tara qed jammetti illi hemm problema ta' 100 miljon qal, asqa jgħid 9 miljon, reġażit. Ejja nagħmluhom lej li qed nammetti mhux li hemm problema ta' 100 miljun, qed nammetti li hemm problema fl-oppożizzjoni li għadha ma fehmitx il-punt bażiku ta' kif taħdem il-politika tal-enerġija. Fil-waqt li saħaq li mhux vera li l-poplu qed jinstara 200 miljun euro fis-sena, il-Prim Ministru nota li dan huwa argument ieħor tal-Oppożizzjoni li ma jagħmel l-ebda sens. Allura fl-ewwel sena ħallasna 165 miljun. Kif jista' jkun bl-argument illi inti ħlejt 200 miljun jekk il-kont ġie irqas mill-ammont illi qed issemmi? Fil-waqt li tenna rispett lejn l-istituzzjonijiet, il-Prim Ministru fihem għaliex ir-rapport jgħid li l-prezz tal-elettriku mill-Power Station il-ġdida huwa ogħla minn dak tal-Interconnector. Il-Power Station kienet qed taħdem fl-ewwel 6 xhur skont il-ftehim bl-open cycle, kienet taħdem biċ-choke. L-indu inti dawn il-magni enormi biex ikunu bir-running in, qed tħaddimhom billi titfalhom aktar fuel milli fil-verità titfalhom b'mod normali. Allora li kieku tgħid isma' ħanieħu l-kalkolu fuq l-ewwel 6 xhur bil-forsa x'kienet ir-running in qed tisstartja għall-ewwel darba din il-magna. Illum il-ġurnata jekk tieħu dak il-kalkolu l-effiċjenza u l-prezzijiet tal-Power Station tagħna l-ġdida huma ferm aktar kompetittivi u vantaġġjużi minn oħrajn. Il-kol affarijiet li fi kliem il-mexxej Laburista irriżultaw f'bidla pożittiva fil-ħajja tal-familji Maltin u Għawċin. Issa wasni li ġejjin il-familji u n-negozji Maltin u Għawċin huma protetti mill-ispekulazzjonijiet internazzjonali jistgħu jiserħu moħħhom fuq kontijiet irħas garanzija. Il-Prim Ministru temm jinota statistika tal-Unjoni Ewropea li ħarġet fl-istess jum ta' dan ir-rapport. Statistika li qalet kif mill-2013 l-hawn Malta kellha t-tieni l-akbar roħs fil-prezz tal-enerġija fl-Unjoni Ewropea biex illum il-familji Maltin u Għawċin għandhom ir-raba' l-orħos kontijiet fl-Unjoni Ewropea u t-tieni l-orħos fiż-żona Ewro.